Bħala union u bħala ħaddiema ħanaraw kif u ħammiddu dejna kif biex naraw biex din il-kumpanija li sfortunatament għaddejjem minn ċirkustanzi u ngħidlek mhux unika tiġi kompetittiva. Dak aħna bħala ħaddiema u bħala union lesti nagħmluha. Il-management ukoll ta' din il-kumpanija qed jara mod kif l-aħħar mill-aħħar itejjeb il-kompetitività biex fl-aħħar mill-aħħar jekk hemm ordnijiet li naqsu b'xi mod jew ieħor on the long term jerġgħu jiġu lura. Biss issa importanti hemm parti oħra li naħseb importanti li tidħol f'din l-organizzazzjoni huwa l-gvern. Aħna bħala union irrid ngħid li ktibna lill-Onorevoli Chris Cardona biex jintervjeni f'dal każ li ħareġ dan l-aħħar. Sfortunatament għalissa ma kenniex risposta uffiċjali li jekk ma jistax jintervjeni jew le, imma ma jistax ikun il-każ li f'ċirkustanzi bħalma din naraw u ngħidu ħarġet dan imma hemm oħrajn li il-gvern ma jintervjenix, mhux qed ngħid li l-gvern mhux se jintervjeni, imma sfortunatament f'dan stadju aħna bħala union m'għandniex informazzjoni li f'dal każ, fil-każ tal-Aerofarm, intervjeni.